Hawnhekk il-ħabs. Hawnhekk il-ħabsin vittmi ta' droga jagħmlu l-programm tal-Caritas. Mike Spiteri, Daphne u Justin ser jgħaddu 3 ijiem f'dan il-ħabs jgħixu ma' dawn il-priġunieri vittmi ta' droga. Buongiorno. Justin iġib miegħu anke l-imħadda. Imxejt ma' l-lista jiena u Wieħed mill-priġunieri, Andrew, mill-ewwel jolqot għajnejn Mike Spiteri. Mike lil Andrew jafu żgħir. Fiċkunitu dan il-priġunier kien ħabib tat-tifla ta' Mike Spiteri u ġieli ġie għandu d-dar. Andrew niftakru baby. Għadu żgħir. U t-tifla tiegħek kont għamiltilha parti tal-proġett. Niftakardru kien kbir kont għax kienet l-ewwel waħda. Niftakardru. U niftakar Andrew. Sej. U jiġri l-ħin jgħaddi l-ħin kollu. Andrew illum għandu 23 sena. 23. Kemm kont ilek tieku? Inta 17. Jisu 5 snin, għax li sena kważi maqfu. Fi ftit żmien id-droga ħarbtitlu ħajtu. Kull xogħol li kelli fottejtu, nitlaq għax inkun kostajt ċaża tal-flus u nitlaq mix-xogħol. ġimgħa wara nerġgħu jispiċċaw lill-flus. Andrew jgħid li droga bdiet tikmanda ħi. Ħadet il-kontroll kollu ta' ħajtu. Għax inti tkun minn għalik li qed tieħu meta trid inti. Mhux għax id-droga fik innifsek trid, fimt? Mhux il-ġisem, minn għalik li għax inti qed tieħu għall-baż. Ma tgħidu ċertu żmien u mbagħad tibda tgħid ma rridx nieħu. Ma l-ġisem ma jkunx, jkun irid biex jifiq. U ma tkunx tista' toqgħod sakemm tfiq inti. Andrew jirrakkuntanna kif ħabib tiegħu kellu overdose ta' droga. Ġi ħabib tiegħi għandi u kon qegħdin nieħdu u beda jitrijat saqaj hekk. U ħassejtu jisu nieżel bil-mod. Sakemm tħanna fil-bieb, daħħaltu mill-bieb u ħadħu ġoxxawi biex nġibbar minn biex ilaħlaħlu wiċċu. Niżel għal-kub teħ waħdu u nstabat hekk għal-wiċċu. Kif naraħ il-dawar hekk u kxiftu ħalqu biex għax rajtu l-sienu beda jisu jibilaw. Daħħalt idejja biex nżommu l-sienu biex jisu beda jifga. Ma ġiex mill-ewwel imma beda jkun nifs, kif ħan nifs jien bdejt ħadd naqruh. Nitlob il-bambin, nikbi, x'għamil bejdi għax jisek tħoss bniedem mija timut hekk. Vera feeling kera, ma tistax tispremi eżatt, għax bej il-biża, id-dwejja, tara li l-jak minn floku. X'tista' tagħmel dak il-panik. Dan ma kienx l-unika overdose li taqa' miegħu Andrew. Tfajla li kienet toħroġ ma' Andrew ukoll ħadet overdose. U l-istess, marret tagħmel ħadet, marret tagħmel toilet, konx konna fil-karozza, marret tagħmel it-toilet. U għamlet kwarta, 20 minuta, ma da ma ġietx. Sammek ma jemx fejn tmur. U ma bdejx nara ħarġu l-oħrajn ifittxu hekk u jgħidu. U jissu il-bot hekk jissu 400-5 metri l-bot. Rajt saj, mort qudiemek u naraħħa bil-ġinsa u isfel. U hawnhekk vjola. Erġa' daħħal subajja x'dejjem jifgaw jisom meta u di il-sinhom jisom jifgaw. Kif indaħħal subajja hekk snina nagħlqu. Waħlu ideja fħalqa u bdejt intijajn biex forsi naqla swaba. Il-biża l-kbir ta' Andrew dejjem kien li l-ommu jkollhom jgħidula li sabuh mejjed b'overdose. Ma nafx jien kif juħduha meta inti tiċċempelhom u tgħidilha li għandek it-tifla jew it-tifel mitlek b'overdose. Ma nistax jien nibżgħu li l-om jiċċemplula u għajdu la sibda t-tifel tijak taħt xi bankina jew x'imkien mejjed overdose. Andrew dejjem sab li l-ommu tgħinu tagħmillu kuraġġ. Ġieli qalula għal xi stoqgħod mur tara kun nartaħat, kun kienet il-ħabs għajdulhom mhux nagħmel ħallihem. Tal-ħaġa li nibża' bħalissa li nitlef l-ommi. Għadu kemm kellna resident li tilef l-ommu u vera kera.
Nixtieq ngawdi għal-ommi, ngawdi l-familja, għadni żgħir. Jiddispjaċini tal-li għamiltu. Hawn fil-ħabs, Andrew m'għadux imiss ma' droga. Ommu qed tieħu r-ruħ mill-ġdid. U anki llum ommi vera uċċa, vera nqata ħajja. F'dan il-ħabs, Mike Spiteri jibqa' qrib Andrew sal-aħħar mumenti. U dispjaċini għal Andrew. Dispjaċini għax fem, nina tifel bħal dak għadu żgħir. Tifel gistus hekk u dan jista' jagħti ħafna. Dispjaċini. Dispjaċini, u la tkun taf it-tifla tiegħi sera li żgur she's gonna be sorry. Meta jaslu biex jinfirdu, wara dawn il-jiem flimkien, Mike u Andrew jitanqu tan-nieqa li ma riedet tieqaf qatt. Mike, Daphne u Justin ftit jibdew isiru jafu ir-residenti kollha. F'dan il-ħabs immexxi mill-Caritas. Ma' Mario d-diskors jaqa' mill-ewwel fuq id-droga u l-flus. نور دقة أبو الهيروين دقة أبو الكوكين دقة إكستاسي ما في كان تجيبها مع فلوس. ما في بس من المنز مفيش تسرق لين تسرق لوز. لا أبا ما يجيش بس هذا شهر جوا بطل 30. يبس جواك. إيه بس. كم يسوي هلا برتاحون. Tiltaqgħu ma' Mario u ma' aktar priġunieri f'dan il-ħabs tal-waqt. Tiltaqgħu ma' x-xogħol li qed tagħmel il-Caritas. Nixtieq li s-soċjetà ssir tafkom iktar. Nixtieq li tiskopri s-sabiħ li għandkom fikom. Li nibdew nemmnu li l-bniedem jista' jiżbali, però jista' wkoll jirranġa. Li kull bniedem għandu ġo fih iż-żerriegħa ta' qawmin li ħafna nies ma jifhmux. Iż-żerriegħa ta' qawmin ġdid qiegħda f'kull persuna.